Nselmilkom, nilqa' magħna lil-Dr. Simon Busuttil. Nselmik, irrid ngħid illi meta stidinnik, inti ma kontx ingħatajt din il-kariga illi għandek kariga importanti ħafna fl-Ewropa u għax kien ġat joħroġ ir-riklam fil-fatt li se tkun magħna. Imma niftakar kont miegħek fuq it-telefon qed niftehmu kont marit jien u anke kont ma tiflaħx tiftakar? Iva, U għetli. Għatlek, isma għatlek, inta għadek ma tiflax, inta għatli li kellek bronkite. Kont ħażin. Għatlek, naħseb imnalla li għandek bronkite u bux se jisir dil-ġimma, xista jkun li ser jiġri xaħġa fajti il-ġimma id-dieħla, kif il-fagġara. U inta għatli mus-senajdlek. Ekku, għatlek mus-senajdlek. Nafa ħjar ma nkunx nafa jmur toħroġ ċimkienu neħeljen speċi. Vera ma nċim. Imma mbagħad kienet illi kif sir tafu mbagħad inti ġifieri. Ġiet konfermata fl-aħħar minuta, ġifieri jiena talbuni nitla' Strasburgu fejn il-presidenza tal-Partit Popolari Ewropew li bażikament hija 15-il ruħ kienet qiegħda tiltaqa' biex tieħu d-deċiżjoni finali. Jiena fl-aħħar jiem kont ċert li ismi kien fosthom, però dejjem jibqalek dubju li bejn dawk il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea min jaf kemm ikun hemm pajjiżi speċjalment il-kbar illi ikun qed jimbuttaw biex il-kariga jieħduha huma. U allura ma rridx illi jien nagħmilha kif jgħidu fatta illi ser noħodha jien. Tlajt hemm, għamilt 3 kwarti nistenna barra sakemm kienu qegħdin jiltaqgħu u mbagħad sejħuli u qaluli aħna qegħdin nofrulek illi tkun is-Segretarju l-Ġenerali ġdid tal-Partit Popolari Ewropew minn Marzu illi ġej. Tal-partiti kollha tal-Ewropa. Ekku, huwa l-Partit Ewropew illi fih għandu aktar minn 80 partit minn madwar l-Ewropa kollha aktar mill-Unjoni Ewropea. Kenna darba l-Arnold Kassora li kienu kol Segretarju Ġenerali tal-Greens. Ekku, nsellimlu minn hawn fatt kien wieħed mill-ewwel nies illi feraħli. Ekku, u kienet kariga importanti naturalment din iktar partiti, iktar. X'qaltlek pereżempju Kristina, kif saret taf? Kristina hija l-ewwel waħda illi saret taf u l-appoġġ illi tatni kien inkredibbli. I qaltli ara ma jfettillek x'tgħidilhom le. U b'dak l-appoġġ għaliex din hija deċiżjoni li ovvjament iġġib taqliba f'ħajjitna u minkejja li hija taf illi ġġib taqliba f'ħajjitna kienet l-ewwel waħda illi tatni 100% appoġġ. Ommok u missierek kif Ommi u missieri. Jien ovvjament ma kontx magħhom għaliex ċempiltilhom biex ngħidilhom illi din ġiet ikkonfermata. Il-mama naf illi bkiet it-tnej bil-istil tagħhom. Il-mama tibki toqgħod fis-silenzju tagħha u naf illi bkiet għax qaluli. Tikbi, u nimmaġinaha. Iva. U il-papa naf kemm iħossu gburi, imma fl-istess ħin ma ħax gost għax qalla le għax issa jitlaq u għax issa nitilfuh u blajjat tipiku tiegħu għax il-mama kwiet għall-papa jgħajja u jien x'imkien fin-nofs.